Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, il-Missier u l-aqda l-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħtikom il-ġurnata tajba intom li qed isseguna permezz ta' din it-trasmissjoni minn ġewwa djarkom, intom li ma stajtux toħorġu minħabba ċirkustanzi jew oħra. Nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni sabiex ngħixuha flimkien. Aħna li ħan nisimgħu il-kelma. Kelma li tiġi biex teħlisna. Jina Patri Martin Kolejro, Franġiskan li ngħix u nagħti servizz fil-Kunventana ta' Ġiżu ġewwa ir-Rabat, Malta. Ejja uħuti nħejju ruħna għal di ċelebrazzjoni billi niċċekknu quddiem Alla mingħajr ma nibżgħu minnu nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Ħenna għalina mulej. Ġnibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Is-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla int turi d-dawl tal-verità tiegħek il-dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min nistqar li u nisrani biet minnu kull ma jtebbal dal-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. U li miegħek jgħix u jsalta mkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, gwaj għall-Assirja, il-ħatar ta' għadbi u l-asluġ fil-qilla tiegħi. Għal-poplu midej jinnibatu u kontra l-ġens tad-dadija tiegħi jinnordnalu li ħarbtu blaħnina jaħtaflu l-priża u jaffex fuqu bħattajn tal-art. Imma hu ma jifhimiex hekk u f'qalbu ma jidhirlux hekk, għax f'qalbu għandu li jħarbat u jeqret ġnus fuq ġnus. Għax hu qal, bis-saħħa ta' idejja għamilt dan u bl-għaqal tiegħi għax moħħi jilħaqli, neħħejt il-fruntieri tal-popli u ħtaftilhom ġidhom u bħal ġorf niżżilt l-islaten. U idi bħalli kieku sabet bejta ħatfet ġid il-popli. Bħalma jiġbru l-brajt mitluq minn jinġbart l-art kollha, bla ma ħadd ħarrek ġwenħajh, jew fetaħ munqaru u pespes. Forsi qatt ftaħret il-mannara kontra min qaċċad biha, forsi l-munxar qatt qam għal min jaħdem bih, bħalli kieku l-ħatar jista' jħarrek lil min jerfgħu, jew l-asluġ lil dak li mhux biċċawda. Għalhekk qatt jibgħat is-sit il-mulej tal-eżerċiti l-obija stinitu u ġwennieh qabdlu ħruq, il-ħruq tan-nar. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U ma jkasbru l-mulej lill-poplu tiegħek u jaħsu lill-poplu ta' wirtek. Joqtlu l-armla u l-barrani u l-mewt jagħtu lill-iltiema. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U jgħidu, ma jarax il-mulej, ma jintebax Alla ta' Ġakob. Ifmuha, intom nies boloħ fost il-poplu, nies bla moħħ, meta se tintebħu.
il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. tiegħu. Forsi min għamel il-widnejn ma jismax, jew min sawwar l-għajnejn ma jarax, taħsbu li min iwiddeb li ġnus ma jrażżanx, jew m'għandu xerf min jgħallem lill-bniedem, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu. Għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuq jimxu dawk kollha ta' qalb safja. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-sart nawrejthom liċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak il-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom liċkejknin. Iva missier għax lilek hekk ogħġbok. Kollox kien mogħti lili mill-missieri u ħadd ma jaraf lill-iben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux l-iben u dak li lilu l-iben irid jarrafulu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dal-Vanġelu qiegħed jesprimi il-ferħ ta' Ġesu Kristu. Forsi anke l-istess arti li nsibu fil-Knisja mhux dejjem tatna dan il-ħjiel tal-ferħ ta' Kristu. Forsi dejjem preżentawna l-Kristu serju, fit-tbatija, donnu mtaqqal, xi drabi preżentaħħunna hekk din l-art tippreżentunna jisu frustrat, jisu donnu qed jagħmel dak li ma jixtieqx. Imma l-verità mhix din. X'il-verità hi li Kristu huwa l-iktar persuna ferħana. Persuna ferħana mhux għax għamel li ried jew għax ġieħ kollox tajjeb. Persuna ferħana mhux għax għaddit tiegħu jew għax kien bniedem prattiku, forsi diskorsu kien jaqalaw jew wasal fejn ried, jew poġġa lil xi wħud fejn ried. Imma l-ferħ ta' Ġesu Kristu jeżisti għaliex Ġesu Kristu kien fir-rieda ta' missieru. Il-Vanġelu jesprimi dan b'mod ċar. Għandna din l-intimità bejn Kristu u l-missier. Il-missier jaraf lill-liben, il-liben jaraf lill-missier u dan hu l-ferħ ta' Ġesu Kristu. Dan irid ikun il-ferħ tiegħi u tiegħek. Li aħna nkunu f'intimità mal-missier. Nkunu f'intimità mal-missier għax nafu li l-missier mhux se jqarraq bina. Nifhmu li l-ġurnata xi drabi tkun tqila. Nifhmu li jkun hemm il-persekuzzjoni. Li anki l-istess natura dajfa tagħna, aħna nixtiequ ngħixu tajjeb ma jnexxinniex. Imma l-ferħ veru jiġi mill-fatt li jiena nkun fir-rieda tal-missier. Issa, x'inhi r-rieda tal-missier? X'kienet ir-rieda tal-missier għal Ġesu Kristu? Biex anke hu seta' jsib l-għaxqa tiegħu fih. Ir-rieda tal-missier għal Ġesu Kristu kienet
li jissallab b'risq il-bledmin kollha. Iva ħuti, il-ferħ tan-Nisrani jikkonsisti biss fil-li jiena nitla fuq is-salib kuljum, li nagħmel ir-rieda tal-Missier kuljum. Għal-bniedem dan ma jistax ikun, għax il-bniedem iħobb lilu nnifsu, il-bniedem irid ikun il-ħin kollu komdu, moqdi, anke kif nippjanaw il-ħajja tagħna, nikkalkulaw kollox, kull ma nagħmluh sabiex niggratifikaw lil nfusna, ġifieri għall-bniedem dan ma jistax ikun. Imma l-Alla jista' jkun. Il-grazzja ta' Alla hija biżżejjed biex jiena kuljum ngħid amen għar-rieda ta' Alla. U di ma ngħidix għax jiena il-baħnan, għax jiena sfurzat, għax jiena l-imsawwat, għax jiena l-miskin, għax jiena l-iżvinturat. Le, ma nagħmluhiex għalhekk. Għax nafu li dik hija l-aħjar triq, li dik hija l-verità. Li kemm il-darba aħna ħanbaxxu rasna, anki għal dak li ma nifhimx, anki għal dak li ma naqbilx miegħu, imma jekk Alla qed jippermetti dan, jekk Alla qed jitlob minni dan, jien min jien. U dak huwa l-għaref, u dak huwa ċkejken. L-għaref mhux li jaf skola. L-għaref mhux dak li għandu il-kwalifiki, l-għaref huwa dak li mimli bl-erf ta' Alla, li jagħti raġun lill-Alla. U ċkejken huwa dak li jistrieħ fuq Alla. U għalhekk hu tiegħu nkomplu dil-ġurnata, hekk nitolbu lill-Missier li jtina li narfu dan is-sigriet, għax dan kien is-sigriet ta' Ġesu Kristu biex kien bniedem ferħan. Li ntelaq f'idej Missieru għax kien konvint li Missieru ħajtih l-aħjar, Missieru jifhem, Missieru mhux se jingannah, Missieru kien se jwaslu mhux biss għas-salib, imma kien se jwaslu wkoll biex jirbaħ. Kif jgħid San Ġwan, x'inhi l-ikbar rebħa tad-dinja? Il-fidi tagħna. U xi fisser fidi? Li jiena nigranfa nistrieħ fuq Alla. Ħuti issa ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem dan il-Missier, dan il-wiċċ tal-Missier li aħna rajnieh fil-persuna ta' Ġesu. Meta tagħna l-ibnu tagħna kollox. Ejjew ħuti nresqu t-talbiet tagħna. Nitolbu qabel xejn għall-Knisja fid-dinja għal dawk li qed imexxuha, għalina li niffurmawha biex inġorru din il-kelma ġo fina li l-Missier iħobbna, li l-Missier se jtina l-aħjar, li l-Missier ħajpreżentanna s-salib biex bit-tisliba tagħna inwasslu messaġġ ta' tama u kuraġġ il ħaddieħor. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal min imexxi il-pajjiżi fid-dinja biex jistudjaw kif se jaslu għal paċi, biex jistudjaw kif se jagħmlu ġid lil bniedem sħiħ, ruħ u ġisem. Nitolbu speċjalment għal dawk il-pajjiżi fejn m'hemmx din il-paċi, għax m'hemmx l-ideal tas-salib, tal-umiltà li nbaxxu rasna l-Alla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu lill-Alla nresqu qudiemu il-ħajja ta' tant nies li f'dal moment qegħdin ibatu mentalment, fiżikament, emozzjonalment, soċjalment. Hawn ħafna dbatija moħbija. Nitolbu għal dawn in-nies biex ma jaqtawx qalbhom. Nitolbu għal midinbin biex il-kol kemm aħna fid-diffikultajiet tagħna ma niddubitawx minn Alla, ma nistrieħu fuq is-sabar tiegħu. B'hekk biss nistgħu nirċievu l-faraġ u l-ħnien għal jafjati. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett nitolbu għalina l-koll li omna dalgħodu qed ngħixu dil-ġurnata qegħdin issieħbu f'dal misteru kbir ħalli din l-Ewkaristija tkompli takkumpanjana. Mhux sempliċement bħala ċelebrazzjoni li għandha bidu tmiem, imma di ċelebrazzjoni nħalluha tgħinna, inġorruha magħna il-ġurnata kollha, ħalli verament inġarbu l-ferħ li kellu Kristu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk, mulej.
nersu qudiem Alla b'da talb fiduċjużi li se jtina l-aħjar għax hu jħobbna bħal mi kien jħobb il-Ġesu Kristu u li qed jgħix miegħu magħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom jogħġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej ħares lejn l-offerti l-Knisja qed tagħmillek hija u titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien roddulek ħajr b'Ġesu Kristu. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk li naqdu mal-anġli, mal-arkanġli u mal-qaddisin u maħutna li ġajn fis-sema nfaħruk u ntennulek bla eda. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek ħalli jsiru għalina l-ġisem u bid-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. U li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat ħajr qasmu taħ id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu, kulu l-kol minn dan u ġismi li jingħata għalikum. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi bl-imbit reġrat ħajr taħli d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu xorbu minnu l-kol. Dan hu l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkir tal-mewt tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs għall-ħajja u l-kalċa s-salvazzjoni. U roddulek ħajra li x'oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqfijiet Joseph li qed jgħinu u Anton,
u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin imqazzhom Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp u mal-Apostli, ma' San Franġisk missierna u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nagħmlu l-qalb nitolbu t-talba kif għallimilna Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun dak li trid kif is-sema hawn fl-ard, ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru l-minuħati għalina u ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Eħlisna tolbuk mulej minn kull denja tina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub. Imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Tħares lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċ tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għaddu l-xulxin, is-sinjal tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina paċi. Lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Mewt kif minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt ħajl id-dinja b'dal-ġissem id-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtijieti kollha. Min kull ħażen, żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek tħallina qatt nifret minni. U lej Ġesu Kristu nitolbok tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi minħabba d-nubieti. Iżda l-ħina tiegħek tkunu ħarsin il-fejqan tal-ruħ ġism. Dan u l-ħaruf. Ġesu Kristu bin Alla ħaj li ħafuqu u tabba bid-dnub tagħna ħejjin aħna l-mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mullej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersu sikwit lejn dan is-sagrament. Ħajkabbar fina l-qawwa għas-salvazzjoni u l-ferħ tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 2569 9100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesejna u wieqaf magħna. Glorja għall-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u rintomna li kisma' t-talb tagħna. Ġesu tweled għalina u rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubietna. Ħaris minn nar tal-infern u l-ġenna li rebieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. L-ewwel misteru ta' Sidna Ġesu Kristu għamen bejn imwiet. Sirna li inti fis-smaw jitqaddes ismek jiġi saltnatek kun dak li trid int bis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Wala daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulej miegħek u imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missil ben l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru. Ġesu jitla s-sema. Issir nar inti fis-semawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid inti fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzi mlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija u imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija u imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missil ben l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru meta Sidna Ġesu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missier nar inti fis-semawiet. Jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija u imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru meta Sittna Marija ġiet imtella fis-sema bir-Ruħu l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kun dak li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak u imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak u imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak u imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames u l-aħħar misteru Sittna Marija inkurunata sultana mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kun dak li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak
Imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak u imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak u imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak u imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak u imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missir Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima għalik. Lilek najtu għal xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnieħdu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna, dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u wurina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Nitolbu għal-qdussija tiegħu l-Papa, missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, kun dak li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, bla ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak u imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għal-ħutna mejtin, għatijhom u mulej l-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jisruħ fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb-tana. Kristu il-qatt talb-tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xebbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija.
Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amar tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amar ta' kull grazzja, Itlob għalina. amar ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bieb ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-immigranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnista minn Alla u teba, Itlob għalina. sultana ntella fis-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Om Alla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbu li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dweq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis għax-xitan. Ħajrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtaj tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li hawn jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio, Itlob għalina. Beata Adeodata, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li b'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla eda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirka l-kbira l-Om Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp l-Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli għad-disin kollha tiegħu.